L-ewwel indikazzjoni dwar il-mewt traġika tal-Addas Redeemer Grima 2 li għadda illi mitmarraq. Sors qrib l-investigazzjoni tal-Pulizija konfermaw li dan ħareġ mill-awtopsja li saret fuq il-vittma fl-aħħar sigħat fl-Isptar Mater Dei. TVM News OMT jinsab informat li fl-aħħar sigħat l-esperti involuti fl-investigazzjoni dwar il-mewt traġika ta' Grima għandhom issa stampa aktar ċara ta' dak li seta' wassal għal-mewt tiegħu. Il-vittma rabti ta' 41 sena b'passjoni kbira l-baħar kienet jagħmel xogħol qrib fish farm li tinsab il-barra mill-Gżejjer ta' San Pawl il-Baħar. Rapporti separati f'The Times indikaw li ton kbir pis ta' madwar 60 kilo seta' kellu sem fil-mewt tal-Addas professjonali. Dan wara li Tamir li kien jinżel jgħod sbieħ ma nstabx madaru iżda mwaħħal maħal il-ħuta. L-investigaturi qed jaħdmu fuq l-ipotezi li meta tnejn li għadda nieżel jagħmel it-tieni qazza tiegħu, it-tonna qabdet mas-sunnara li kienet tagħmel parti mit-tamir tiegħu. Ingħad li t-ton seta' ġibed dan it-tamir minn fuq il-ġakketta li biha Addas jikkontrolla jekk jitlax jew jinżilx fl-ilma. Dan flimkien maċ-ċilindru tal-arja. Meta nstab Grima ma kellux dan it-tamir fuqu, Redeemer ittella l-art fuq il-mol ta' Buġibba mill-Forzi Armati u ġie ċertifikat mejjed ftit wara. Dakinhar huwa kien għamel żewġ azziet waqt xogħol qrib il-fish farm, waħda l-ħabta tas-6 ta' filgħodu u oħra l-ħabta tal-11. L-ewwel indikazzjonijiet huma li Grima mitmarra u l-investigazzjonijiet qatt trid tistabbilixxi jekk kienx it-ton li ġibidlu dan it-tamir minn madaru bil-konsekwenza li ħallih mingħajr biżżejjed arja fil-baħar sakemm ipprova jitlaq fil-wiċċ mill-fond ta' madwar 30 metru. L-istess sorsi qalu li t-ton involut fil-mewt ta' Grima instab mejjed bit-tamir tiegħu imqabbad miegħu.